71 sena miż-żewġin, 3 tfal bniet, 6 neputijiet u 5 proneputijiet. Din hija l-koppja Angela u George Briffa minn Ħal-Qormi. It-tnejn għalqu 90 sena u minkejja li għadda dan iż-żmien kollu għadhom sal-ġurnata tal-lum ma jgħaddux mingħajr xulxin għax kif jgħid il-Malti l-imħabba ssir iżjed ħelwa maż-żmien. F'jum San Valentin wa News mar San Vincenz de Paul fejn hemmhekk iltqajna ma' din il-koppja li fil-ħin kemm domna ħdejhom bdew iġeddu l-memorji tal-passat u jirrakkuntaw dwar ħajjithom, sempliċi iżda mżewqa b'ħafna u ħafna mħabba. Ma naqas li t-tnejn jeħduna lura u jirrakkontawna kif iltaqgħu ma' xulxin, iżda anke meta żewġu permezz ta' ċerimonja sempliċi fil-Knisja ta' San George. Dik li ntqajna dik kienet taħdem fl-Ħaġin u jien kelli kont naħdem fil-ġebel, kellna daqsxejn xogħol fl-istess post u ħadna grazzi ma' xulxin. Għaxin kont beħseb ninsifer u ommi Alla jaħfilha kienet beħseba s-sisti biex iżżewwiġna u marretija għantomma u x'nafjen u tarrasna konna għamna t-tġa garaġ kbir jitlu xarabank kien minn il-garaġ. Dak iż-żmien li kien hawn Daqsxejn biex jinfataħ is-sfin u kemm għadna bil-qiegħed. Wara l-miż-żewġin Briffa katru l-uliet fejn it-tnejn li huma ftakru fil-ferħ li ġabet magħha l-ewwel wild u t-tnejn l-oħra li segwew. Ġej fit-triq bdew jgħidu l-serpan, tifraħu. Dejjem bqajna sejrin waħda wara oħra. Għana tlib bniet. Tassak f'dinja ħarawġ. Kemm Angela kif ukoll George jiftakru l-qilla tat-tieni gwerra dinjija u li meta kienu jissimgħu is-sirena kienu jiġru jinżlu fix-shelters. Niftakara sewwa l-gwerra jien, kont tifel, niftakara sewwa l-gwerra, niftakara meta daħlu t-Taljani, mbagħad ġew il-Ġermaniżi bdew jitbaxxew mal-art. Fix-xeter? Tal-ġirien, kellem bir ġa fija. Kont imur madwar ommu. Minn dakinhar li żewġ u l-koppja Briffa qatt ma ħallew lil xulxin siefru darba biss f'Lourdes fi Franza bl-aħħar sentejn ingħaqdu f'kamra ma' xulxin f'San Vincenz fejn hemmhekk ma jonqoshom xejn. Sentejn iva, nieħdu daqsxejn tat-te filgħodu, nismew l-quddiesa fuq it-television u żgħar u mbagħad noħorġu hemm barra nippassiġġjaw. U xejn iġi li kellna nerġgħu nitlu. Minna fl-imkien u daqqa nitlewmu uħrodon u ma iktar fil-paċi mill fl-inkwiet. L-imħabba hija fjura li għandha tingħata lil ma' kuljum iżda l-George parti mill-imħabba kien l-ikel li kienet issajjarlu martu Angela ta' kuljum. X'ngħidlu nix nħabbok. L-imħabba ta' nġibu ejja għamil li jekk, jew għamil li jekk, bl-istess imħabba tmuru. Kont nsajjar, ġat tisriqt tgħidli. Aqra vjowl. Marru nil-forn. Li kont nsib kont nieklu jien. Kien jiekol. Kien jgħaddi kollox. Daqsxejn bejt, tħallaq kollox. U hawnhekk ħallejna lil koppja Briffa jkomplu bil-ġurnata tagħhom ma' xulxin fejn fil-waqt li sellimnielhom u awgurajnielhom aktar saħħa u umor, George tefa' bewsa lil martu Angela b'xhieda ta' mħabba li ma tmut qatt.